Fl-aħħar jinbeda x-xogħol ta' skavara l-iskola primarja ġdida fir-Rabat Għawdex b'investiment ta' 10 miljun euro. Permezz ta' dan l-investiment it-tfal Għawċin fis-snin li ġejjin se jibbenefikaw minn tagħlim f'ambjent mill-isbaħ. L-iskola se tinbena fil-kampus edukattiv eżistenti wara konsultazzjoni wiesa ma' daw kollha involuti. Il-Perir ġewwa Tard fisem il-Fondazzjoni għall-Iskejjel Tagħda spjega li l-iskola eżistenti tinsab f'binja li bniet bħala sptar iktar minn 100 sena ilu. Ħassejna bżonn li din timbena skola ġdida, adekwata u għallum il-ġurnata, bid-disinni kollha li wieħed għandu bżonn. Apparti hekk din il-binja eventwalment ħajkollha klassijiet kbar, arjużi, infrastruttura tal-lum il-ġurnata fosthom double glazing apertures, bit-thermal break, dawl l-ilma kollox ġdid u servizzi bħal ACs. Minn barra l-iskola għall-istudenti fl-edukazzjoni primarja, is-sit se jinkludi wkoll kindergarten, childcare center u faċiltajiet sportivi. Il-Ministru għall-Edukazzjoni jew imbonniċi stqar li l-bini ta' skejjel ġodda huwa ta' priorità għall-Gvern għax it-tfal jixraqilhom ambjent adekwat u tal-aqwa livell. Bis-saħħa ta' din l-iskola l-ġdida se jkun hemm faċilitajiet state of the art għal ġid ta' tfal rabtin ta' Għawdex għaliex hemmhekk ħajkun hemm l-aqwa faċilitajiet kemm sportivi, swali u anke servizzi edukattivi oħrajn bħal kindergarten u l-affarijiet kollha li drajna f'kumpless edukattiv tal-aqwa livell li rridu fi żminijiet tal-lum. Bħala parti mill-proġett se jsir rinnovar tal-iskola medja li hemm biswit is-sit filwaqt li l-parkeġġ biswit bi spazju ta' 36 karozza se jkun inkluż fil-proġett finali hekk kif dan kellu jiġi rilokat.